L-appoġġ li jgawdi Robert Abela kompla jieħu daqqa l-isfel u skont l-istħarriġ tal-opinjoni pubblika kommizzjonat mill-Gazzetta Malta Today għall-ewwel darba fi 3 snin u nofs mexxej tal-Partit Laburista għandu inqas minn 40% tal-appoġġ. Fil-fatt Robert Abela tilef kważi 2 punti perċentwali meta mqabbel mal-istħarriġ tax-xahar ta' qabel f'dik li issa qed tidher xejra konsistenti għal dawn l-aħħar xhur. L-istess għall-Partit Laburista fejn l-istħarriġ wara tnaqqis ta' kważi 2 punti perċentwali għal 39.2% tal-appoġġ. Dan huwa l-agħar riżultat fl-istħarriġ għall-Partit Laburista mill-aħħar elezzjoni ġenerali. F'kumment lil Net News id-deputat Herman Schiavone qal li l-aħħar ċifri jkomplu jikkonfermaw din ix-xejra. Wieħed jara illi Bernard Grech minn 16 punt distakk ma' Robert Abela f'dak li huwa trust rating illum niżel għal 5 punti biss. L-istess nistgħu ngħidu dwar il-voting intentions fejn il-Partit Nazzjonalista issa qiegħed f'livell ta' 6.6% il-vot mill-Partit Laburista meta 3 xhur ilu kien 12.6%. Min-naħa l-oħra l-appoġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u tal-Partit Nazzjonalista baqa' stabbli meta mqabbel mal-istħarriġ tax-xahar ta' qabel. Għaldastant id-distank bejn iż-żewġ partiti għal xahar ieħor reġa' naqas. Herman Schiavone qal li l-istħarriġ sar fl-ewwel ġimgħa ta' Marzu meta kellna numri rekord ta' każi ta' Covid u f'ġimgħa fejn il-Prim Ministru wera li mhux qed jiflaħ għal pressjoni li ġġib magħha din il-kariga. Minn banda għandek il-Prim Ministru illi qiegħed kontinwament jotor taħt il-pis tal-poter, qiegħed jikrolla kif kien evidenti anke fil-press conference li rajna il-ġimgħa l-oħra. Mill-banda l-oħra għandek kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech illi jidher konfidenti, jidher illi huwa kalm taħt din il-sitwazzjoni u Partit Nazzjonalista illi qiegħed joħroġ bi proposti li l-poplu Malti qiegħed jilqa' tajjeb ħafna. Min-naħa l-oħra d-distak bejn Robert Abela u Bernard Grech kompla jonqos għat-tielet xahar konsekuttiv hekk kif qed joħorġu l-kwalitajiet tal-kap tal-Partit Nazzjonalista li qed jidher iktar kapaċi li jiffaċċja sitwazzjonijiet li joffru sfida.